Dan ix-xahar f'Malta daħlet fis-seħħ liġi kontra l-moħqrija tal-annimali, liġi li għandha lan li telimina kull forma ta' krudeltà illi klieb jistgħu jsofru minħabba li jkunu marbuta, trasportati jew anke dwar il-post fejn jinżammu. Iżda kemm hawn min huwa infurmat sew dwar dan il-liġi. Net News tkellem ma' Rosalinda Ġus mill-AAA, l-Assoċjazzjoni għall-Annimali Abbandonati, dwar dawn ir-regolamenti fuq iż-żamma tal-klieb illi spjegat kif xorta waħda meta toħroġ iddur bil-kelb tiegħek għandek iżommu biċ-ċingam. Il-kunċett huwa li l-annimali ma jibqgħux ikunu marbutin bil-katina għal ħajjithom. Jiġifieri jkun hemm kelb bħala gardok minflok kamera jintrabat hemmhekk f'dawk 3 metri u jibqa' hemmhekk għal ħajtu. Imutu u jerġa' jiġi kelb ieħor minfloku. Fost diversi tibdiliet li saru permezz ta' liġi ġdida, insibu li saret illegali li jintużaw kullari inadegwati għal klieb u kif ukoll li ma jinżammux fi spazju ristrett li wassal għal moħqrija. Fil-fatt il-liġi tistqar kif ebda persuna ma tista' torbot jew taqfel b'katina jew tirrestrinġi kelb ma' kwalunkwe oġġett wieqaf u permanenti. L-istess liġi sussidjarja tagħti biss permess li kelb jinżamm fi spazju limitat la darba jkun spazju adegwat imdawwar biċ-ċnud siguri u li jkun hemm art solida u impermeabbli, li jkun hemm kondizzjonijiet ta' iġene tajba u li l-kelb ikun mingħajr irbit jew trażżin. Il-liġi wkoll tipprovdi protezzjoni matul it-trasportazzjoni tal-klieb fi kwalunkwe vettura fejn kelb irid ikollu art adegwata fejn ikun jista' jpoġġi, joqgħod bil-wieqfa jew jimted b'mod komdu u fejn il-kelb ma jitħallix milli jaqbes jew jaqa' mill-vettura. Madankollu dan ma jfissirx li kelb dejjem irid jitħalla mingħajr ċinga. Anzi, il-liġi tobbliga li l-ebda persuna ma tista' tħalli kelb jiġġerrab b'mod liberu fit-toroq pubbliċi u li jista' jkun taħsara lin-nies jew annimali oħra. Ma' Rosalinda Ġus kellimna wkoll dwar l-importanza li mhux biss ikun hemm liġi tajba iżda li jsir l-infurzar. Liġi mingħajr infurzar ma tiswa xejn. Il-liġi hija perfetta, issa għandna bżonn l-infurzar tagħha. L-istess Rosalind qaltilna li każ tipiku ta' liġi tajba fejn li naqas kien l-infurzar idwar l-iċċeppjar tal-klieb. Fl-opinjoni tiegħi ma kienx hemm infurzar biżejjed, qed isir xogħol tajjeb ħafna għall-annimali u l-animal rights u l-animal welfare qed jikber bil-kbir, però hemm bżonn infurzar ikbar. Wara l-intervista li għamilna fil-faċilitajiet il-ġodda tal-AAA f'Birżebbuġa, Rosalinda writna mal-klieb li jinsabu hemmhekk għall-adozzjoni u li wħud minnhom kienu maħqura filwaqt li jurietna l-proġett li għaddej bħalissa li qed isir grazzi għad-donazzjonijiet tal-pubbliku.